Gloria lil Mulej. Halleluja. Nilqawkom eżis aħwa Maltin u Wawċin u Familja River of Love madwar Malta u Għawdex lejla. Isimaw bil-reqqa, naħseb li ħajkun messaġġ li huwa l-qalb ta' ħafna u naħseb ħafna Kristjani jitkellmu u jissaqsu fuq dan is-suġġett. ħanejdu talba l-ewwel, nitolbu flimkien. Missi Qaddis, nikkommettu dan is-servizz fidejk u nikkommettu din il-kelma fidejk, tkellem inti Spiritu Santu mill-kelma qaddisa tiegħek. Għatina għarfien, għallimna, għatina rivelazzjoni tal-verità fuq din is-suġġett u għatina l-grazzja biex aħna napplikaw dak li nisimgħu biex dak li nisimgħu mulej aħna nkunu parti bir-risposta minn flok parti mill-problema u parti mis-soluzzjoni għal glorja tiegħek u għas-saltna tiegħek fis-sem Ġesu Kristu. Amen. Morru fl-ewwel Korintin kapitlu 11. L-ewwel Korintin kapitlu 11. Ħafna drabi ningrazzja l-Ispiritu Santu biex jigwidani huwa fuq dak li nitkellem illejla. ħafna drabi mhux l-ewwel darba li smajta, anzi smajta kemm il-darba. Meta xi ħadd ildur lejn Kristu, jsir Kristjan, jitwiled mill-ġdid, waħda mix-xewqat tiegħu jew tagħha tismagħhom jgħidu, inkluż anke jien qedta u naħseb ħafna minnkom hawnhekk ġieli twili, kemm nixtieq nara il-Kristjani jingħaqdu. Kemm hawn ġieli rajtuha, kemm ġiet għadi? Il-knejjes kollha jingħaqdu. Kollettu għadi ġieli xaqtuha? Għadkom tixtiequha? Għadkom tixtiequha li l-Kristjani jingħaqdu? Ovvjament fis-sema ħankunu familja waħda, kulħadd ħajkun ħaġa waħda. Mill-lat b'mod wiesa, ħanitkellmu hekk, mill-lat wiesa kull minnu ta' Kristu vera relevanti x'denominazzjoni jappartjeni, sewwa mhux ir-reliġjoni, ħanitkellmu fuq poplu li għandhom il-fidi fi Kristu Ġesu. Li huma ta' Kristu, jissejħu l-ġisem ta' Kristu, jissejħu l-Knisja tal-Alla, l-Knisja ta' Ġesu Kristu. L-Ekklesija. Fl-Ispirtu, ħanidu hekk fl-Ispirtu, jiġifieri kull minnu vera mwieled minn ġdid għandu l-Ispiritu Santu, fl-Ispirtu aħna ħaġa waħda. Meta Ġesu jiġi u jista' jkun li jiena u inti l-ġenerazzjoni li aħna naraw jiġi, sewwa, daw kollha li huma tiegħu ħajjitilgħu miegħu. U ħajkun hemm min ħajkun fil-Knisja Kattolika, Protestanta, Ortodossa, Evangelika, Pentekostali, Karizmatika, Battista, ħajkun hemm ovvjament il-mulej jaf minnu tiegħu. U jaf minnu mhux tiegħu. Ġifieri mhux għax inti tmur knisja jew binja bil-fort inti tiegħu. Sewwa. Imma Ġesu ġej għall-Knisja u dawk li huma vera tiegħu u qed iżommu qalbhom safja sa dak il-mument, sa dak il-nar, ħajjitlu f'din li tissejjaħ il-ħatfa tal-Knisja. Però in the meantime, jiena u inti m'għandekx għalfejn tkun taf ħafna teoloġija, għandna kif spiċċajna l-kors ġew l-Bible College jismu Ecclesiology li tfisser l-istudju tal-anatomija tal-Knisja. M'għandek bżonn tkun taf ħafna Bibbja, imma l-ewwel kif inti tibda tintabaħ b'dawn l-affarijiet tara li hawn ħafna diviżjonijiet fil-ġisem ta' Kristu. Iva jew le? Ħanibdew mill-ovvju, trid nibdew mill-ovvju. Jekk nibdew mill-ovvju, number one għandek Kattoliċi Romani. Fil-ħdan il-Kattoliċiżmu Roman ukoll hemm id-diviżjonijiet. Jgħidulhom bl-Ingliż factions jew komunitajiet differenti. Sewwa għandek Protestanti, fil-ħdan il-Protestanti għandek ukoll factions oħrajn, fazzjonijiet oħrajn, Luterani, Metodisti, Anglikani, sewwa oħrajn. Għandek l-Ortodossi. Fl-Ortodossi wkoll hemm ħafna fazzjonijiet. Għandek l-Ortodossi Griegi, l-Ortodossi Armeni, l-Ortodossi Kopti. Kollha diviżjonijiet. Dak l-ovvju. Dak li naraw. Jiġifieri mhux qed ninkludi d-dinja, għax ovvjament Ġesu jagħmilha bl-aktar maċċar fi ktieb ta' Luqa kapitlu 12 li jgħidilna li hu ġab ma ġiex biex iġib xiex.
ma ġiex biex iġib l-unità, ġib biex iġib id-divizjon. Ninsewhom dal-klim ta' Ġesu stess. Issa, hemmhekk qed jitkellem bejn id-dinja u n-nistiju. Id-dinja minn nistiju. Però min huma n-nistiju? Għal min taħlefin li huwa ta' Kristu. Ovvjament l-Iskrittura tgħidlek li mill-frott tagħhom tarafhom u nafu li l-ebda Kristjan mhu perfett. Sewwa, ġifieri kulħadd jiżbalja, kulħadd jista' jimmissja u dak nafuha kulħadd u tajjeb li tkun tafha u tammina u iżomma fuq moħħu. Però int għandek bosta Kristjani f'kull kamp li morru Kristjani, knejjes, jew komunitajiet, jew fellowships, jew waqdiet, insejħilhom mitri li mhux bil-forsi morru imma x'għandhom Kristu. Sifhem? Bħalma ġieli smajna ngħidu, ma jfissirx li għax inti poġġi jew tgħix ġo garaxx issir karozza. Sewwa, l-Iskrittura tallimna wkoll li fejn ġie miżruh, ġew miżruha l-uliet tal-Alla, ġew miżruha wkoll l-uliet tad-demonju. Issa, jiena mod nippunta lil ħadd. Just be aware. Just be aware. Sewwa, jiena ovvjament hemm ċertu uliet tad-demonju li tarafhom b'aktar mod ovvju. Ma ħafna mid-drabi x-xogħol tal-għadu mhux daqshekk ovvju. Għax li kieku daqshekk ovvju issir ħafna iktar faċli. U aħna nafu li dawn l-affarijiet, aħna qegħdin f'battalja spiritwali, f'taqbida spiritwali u smajnija kemm il-darba. U l-messaġġ li kelli tal-weekend li għadda li ovvjament aħna rridu nqogħdu attenti ħalli nżommu l-focus tagħna fuq Ġesu Kristu. Amen. Għax l-unità, il-ħaġa li inti tkun ħaġa waħda hija biss fi Kristu aħwata. Issa hawnhekk jgħid xi ħaġa interessanti Pawlu lill-Knisja. Mela Ġesu Luqa kapitlu 12 vers 51 sa 53 jgħidilna jiena ma ġejtx biex inġib l-unità, ma ġejt biex inġib id-diviżjoni. U ġejt inġib xabla. Sewwa? Imma u nafu aħna li dawn l-affarijiet huma ta' weġġa'. Iweġġawkom dawn l-affarijiet ilhom? Iweġġawkom? Min meda bdew? Id-diviżjoniet min bdew? Min fejn bdew? Għaw xi ħadd jaf minn fejn beda id-diviżjoni? Ma bdiċ minn Ġerusalem, ma bdiċ minn Ruma, ma bdiċ minn Konstantinopli, bdiet mis-sema d-diviżjoni. X'inhi? Fil-ġenna kien hemm id-diviżjoni. Nifhem il-Kristjani li jgħidu kemm nixtieq li nkunu kollha ħaġa waħda. Nifhimha. U hija xi ħaġa sabiħa. Però nemmen li hija xi ħaġa impossibbli. Laqqas Alla ma nnexxielu jagħmilha fil-ġenna stess. Nemmen li ovvjament Alla ħalla ċertu affarijiet iseħħu għax hemm raġuni wkoll, believe it or not Pawlu jgħidha. Għax inti tinsix diviżjoni mhix awtomatika u mhix akkosta kollox. Allura meta inti tifred il-ħażin mit-tajjeb, jidher x'inhu t-tajjeb mill-ħażin. Sewwa, allura diviżjoni f'ċertu affarijiet huma importanti. Imma s-sekka lajba meta Ġesu jiġi u jieħu l-Knisja l-ġenna, nemmen li hemmhekk kollha ħankunu ħaġa waħda. Tsi. Però naħseb sa dak iż-żmien, mhux naħseb. Naf daw affarijiet li forsi ħafna minna ma nixtiequx nisimgħuhom, imma rridu nkunu realistiċi. Tkun realist. Realist. U hemm affarijiet li nistgħu nagħmlu, imma hemm affarijiet li ma nistgħux nagħmlu. Fl-ewwel Korintin kapitlu 11, vers 17, Pawlu jgħid fl-issa ngħidilkom ma nfaħħarkomx. Għax intom tiltaqgħu mhux għal-ġid imma għad-deni. Mela billi nkunu fl-istess post, mhux bil-fors, we are united, or we're in unity, or we are one.
L-esperjenza tiegħi inni nagħmel xogħol pastorali bil-grazzja tal-Alla 18 sena. Fi knisja bħal di rajna bosta fazzjonijiet u diviżjonijiet. U wis probabbli sakemm jiġi Ġesu Kristu mhux ħanifqu narawhom. Mela ġrat fil-ġenna, ġrat f'Ġenesi fil-ġnien ta' Eden. Ġrat fil-Knisja ta' Korintu u ħanaraw iskitturi. Issa jiena u inti rridu nkunu aware ta' kif jaħdem l-Ispirtu Santu, xi tittamel jiena u inti biex aħna ma nkunux parti mid-diviżjoni imma nkun parti mill-viżjoni li Alla ta' għall-Knisja u li Alla jkun ta' għal dik il-Knisja lokali. Għax kull Knisja hija familja. U bħal kull familja jkollhom disgwid. Nuqqas qbil. Kull familja tgħaddi minn dawn l-affarijiet. Kif teħħend il-jom imbagħad jirrifletti kemm inti matur, kemm inti lejali, kemm inti committed għal dak li Alla sejjaħlek, għaliex faċli li inti issir parti mill-problema mingħajr ma tinduna. Jekk tinduna, ovvjament irrid tirranġa. Sewwa, mela Pawlu tgħidilhom f'dak li ħanejdilkom mhux ħanfaħarkom. Għax intom tiltaqgħu mhux għal ġid imma għal deni. Qabel xejn, kull meta tiltaqgħu fil-Knisja smajt li hemm firda bejnietkom. By the way, għal dawk li intom ġu rajtu Korintin, Pawlu jfaħħar din il-Knisja li kienet mimlija bl-Ispirtu Santu biex ma taħsbux li għax hemm awtomatikament l-Ispirtu Santu jiġi awtomatikament l-unità. L-Ispirtu Santu ma ħjamel xejn għalik li ħajamel miegħek, mhux għalik. Ħanejdilek bl-Ingliż. The Holy Spirit doesn't do anything for me. What he does is everything with me. I have to let him. And certain things he wants to do through you, you don't want to do it. Because it requires death. ċertu affarijiet li l-Ispirtu Santu jrid jagħmel, ma jistax jagħmlu għax jirrikjedi lili u lilek li mmutu. Għarrida tagħna x'irid jien, l-opinjoni jien, kif jidilli jien, għax il-viżjoni tiegħi, kif jidilli jien, għax hekk naħseb ajwa. Allura, once li jidħol li jiena m'hemmx iktar Kristu fid-nofs. Hemm jien. Qed tifhmu? Allura daw l-affarijiet biex inti ma taħsibx li daw dik kienet knisja, għandek l-Atti tal-Apostli, ħanaraw passaġġi fl-Atti tal-Apostli. Atti tal-Apostli, knisja mimlija bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. L-Apostli għandek il-Pietru jfejja in-nies bid-dell. Nies eluf ta' nies jisalvaw. Eluf ifiqu, eluf jaraw il-qawwa u l-sinjali fis-sema. Bħal ma naraw Atti 3. Xorta daħlu d-diviżjonijiet. Jiddispeċini nħabrilkom l-aħbarijiet tas-seba li anka jekk kemm hemm l-Ispirtu Santu preżenti, fil-ġenna ma kien hemmx l-Ispirtu Santu preżenti. Għaliex hemm xi ħaġa li Alla ta' lill-bniedem huja perikoluża ħafna. Il-libertà tal-għażla. Ma jridekx tażel ħażin, imma tak il-potenzjal biex tażel il-ħażin. U believe it or not, ħafna jaħsbu li qed jażbu, anke min jaħseb ħażin, jażel ħażin, jaħseb li qed jażel tajjeb. Murmerija. Allura dawn l-affarijiet mhumiex faċli nixtiequhom imma mhix faċli. Fl-esperjenza tiegħi jiena u inti nistgħu nkunu fl-istess kamra ma jfissirx li aħna ħaġa waħda u ma jfissirx qegħdin unità. Hum il-familji naturali tagħkom. Għaw familja hawnhekk jgħixu fl-istess dar, ħu ma hu ieħor ma jħarsu xejn. Oħt ma hu ma oħt, om ma bint, missier ma ibnu. Raġel minn mara ma raġel.
taħt l-istess da. Ma unita? U ma ħaġa waħda? Allura, jina persuna realistika, jina ottimist, imma realist. Għaw ħafna li huma idealist. Kem kun sabiħa kieku. Kieku, waqaw kiser ziqu. U dik hija mill-kapitlu ta' Gordon, kapitlu 4 vers 6. I have to accept this reality. Ejt il-nejber tijak, tittaċċetta dir-realtà. Just make sure li inti ma tkunx parti mill-problem. U jekk forsi għax ċertu affarijiet, mux ċertu affarijiet ma jsirux għax gunem bil-fors irrit inkisser l-attitudni. Ma l-moment li jibta taħdem il-jien, diffiċ li taħdem l-imħabba Alla. Diffiċ li taħdem l-imħabba Alla. Għalhekk Alla jara l-affarijiet differenti totali. Totali. Mela, ħankomplu l-ewwel Korintin kapitlu 11, vers 18. Qabel xejn, kull meta tiltaqgħu fil-Knisja smajt li hemm firda bejnietkom. U xi ħaġa nemmen. Għax ismaħħax għal Ġesu, għax għal Pawlu bħalma għal Ġesu. Għandu jkun, pratikament, hemm bżonn li jkun hemm firdin. X'inhi? Pastor, let's pray for unity. Actually, no. You work for unity. And the first thing you do is die. Għax il-moment li inti ġib x'taħseb int, x'idillek jien, l-opinjoni tiegħek, bye unity. Pawlu tgħid hemm bżonn li jkun hemm firdin. X'inhi? Dat jikkontradixxi lilu nnifsu. Għax f'Efesin jgħidilna li nżommu l-unità, se naraw di. Biex jidhru fostkom il-ġusti. Jiġifieri ċertu firdin huma bżonn jużi biex it-tajjeb jidher u jispikka. Għax bħalma tgħid l-Iskrittura fl-ewwel Korintin 6 u anke t-tieni Korintin 6 simili. Id-dlam u d-dawl ma jistgħu qatt jingħaqdu. Issa, dak huwa l-ovvju, ma id-dlam huwa ovvju. Imma meta jkun hemm id-dawl, l-abjad u l-off-white. Ma tantx tara daqshekk diffiqda, ma jiġi daqshekk ovvja mbagħad. Ma tarajiex daqshekk ovvja. Sewwa. Allura hemm bżonn ħalli jkun hemm ċertu firdiet biex jidhru foskom il-ġusti. Il-ġusti jiġifieri min qed jagħmel l-affarijiet sew. Mhux perfetti ma jżeħħan. Min qed jagħmel l-affarijiet sew? Titmur lejn il-Bibja ovvjament. Sewwa. Mela, per eżempju, morru fil-ktib ta' Efesini 4. Il-għala hemm id-diviżjonijiet. Sakemm din id-dinja tibqa' dejjem ħajkun hemm id-diviżjonijiet. Dejjem. Infakkarkom il-kelma diviżjoni tfisser viżjoni maqsuma. Viżjoni differenti. F'dar jekk m'hemmx viżjoni l-istess, hemm id-diviżjoni. Jekk wieħed irid jimxi mal-mulej u l-mara le, jew bil-kontra qiegħed timxi mal-mulej u le, tistgħu tgħixu taħt l-istess saqaf, imma tgħixu f'diviżjoni. Tista' tkun ġo klabb u x'inhu, jekk hux tal-boċċi tal-ħamim jew tal-futbol. Sewwa, u tkunu taħt l-istess kamra fl-istess sala, imma ovvjament dik mhux knisja, imma l-knisja l-istess topera dan. Allura, l-number one jiena u inti irid naċċetta li daw qatt ma ħajfqu. That's it. Dan. Stop living in La La Land.
Stop it. Għaliex pastor għaw daw id-divizjonijiet kollha xi weġġawni. Anka lil Alla jweġġaw. Mela, ovvja. Jekk inti tħobb il-mulej, ħajweġġaw xi ftit bil-fors. Imma hemm ovvjament ċertu divizjonijiet li huma bżonn jużi. Bżonn jużi. Sewwa, Efesini 4. Inħaġġitkom jien il-pruġunier tal-mulej biex timxu sewwa skont is-sejħa li biha kontum sejħin. Billi bl-umilta kollha bil-ħlewwa u bis-sabar taħmlu u tħobbu lil xulxin. Mela tittuħu ħafna paċenzja li mħabba hija paċenzja. ħafna. No end. Meta biżejjed? Għad. Mem għad biżejjed. Meta tonqos l-imħabba u l-maturità tal-imħabba lej Kristu, lej dak li vera jrid Kristu mhux jitrten, għafolja ħafna jgħidu ma dak Alla qalli ta' mhux jien. It's amazing. Alla stess huwa l-awtur tad-diviżjoni. Tħabbix għasek, anka wara nipritka di, xorta ħajbqaw jisiru d-divizjonijiet. Imma forsi għal min irid jisma' u jgħid jien idna meġaġa fuqha, tista' tagħmel. U bil-bosta jkun hemm min jipprova jiġġustifika emilu u jrid u jew trid x'jidilha jew x'jidillu u kif jara u kif jara u min il-bniedem huwa tal-bliħ kemm huwa bravu jiġġustifika emilu. Kollha kemm aħna ħalli ma nippunta l-subajja lil ħadd. Kollha kemm aħna. Imma irdu noqogħdu attenti għaliex ovvjament Alla jara kollox. Vera kulħadd jiżbalja, imma min jiżbalja jippjanhom, jiżbalja. U tkun taf li qed jippjanhom jew qed jippjanawhom jew qed tippjanhom. Tkun taf għax tibda xxommhom. Tibda xxomma ċerta affarijiet. Issa min jiżbalja x'aħna boloħ niżbaljaw. Kulħadd jiżbalja. Imma qgħod attent. Qgħod attent. Għal min irid joqgħod attent. Vers 3. Ħabirku biex iżommu spiritu wieħed bir-rabta taslim. Ittinaw qed tinnotaw x'qed jgħid Pawlu? Ara Pawlu qed jgħid dak-kliem. L-unità u li nħuġu nsiru nkunu ħaġa waħda mhix number 1 mhix awtomatika u mhix faċli. Fis-skrittura fi ktieb ta' Amos tgħidlek kif jista' tnejn mhux 200 ta' jew 2000 tnejn. Jimxi flimkien jekk ma jaqblux. Ġifieri anke tnej diffiċli biex iġġelhom jaqblu. Aħseb wara 200 u 2000. Good luck. Hopefully you'll accomplish what God Almighty was not able to accomplish. Forsi jirnexxilek tagħmel dak li Alla nifsu ma rnexxilux jagħmel. Mela, ħamorru għantikom madwar 3 jew 4 raġunijiet għaliex skont l-iskrittura qabli hemm iktar, ta' ġifieri m'għandix dubju hemm iktar, imma għantikom madwar 4 punti għaliex hemm id-diżunitajiet jew il-diviżjonijiet fil-ġisem ta' Kristu, fil-Knisja b'mod internazzjonali. Number 1, morru fi ktieb tar-Romani kapitlu 16. Kapitlu 16, vers 16 u 19. Selmu lil xuxin bewsa qaddisa u bil-wipes. Il-knejjes kollha ta' Kristu iselmulkom. Inħaġġitkom l-aħwa biex toqgħodu attenti minn dawk li jġibu l-firda.
Daw qegħdin fil-Knisja. Inti minn għalik li ejja nkunu f'unità. Mela trid toqgħod attent, trid timmarka l dawk li qed iġibu l-firda. Trid toqgħod attent. Lil dawk li jġibu firda u tfixkil kontra t-talim li intom itallimtu. U żommu l-bot le, anzi, tiltaqgħu magħhom, tmorru tiklu magħhom, tixxirku magħhom. Daw l-istess nies li qed iġibu l-firda. Mur xerja l-post tagħhom għamillhom like, għamillhom love, mur ma x'fiha ħażin, pastor. Xejn. I'm the dumbest of all. Żommu l-bot minnhom. Ma għalhekx obodhom. Ma x-xirka tieqaf. Speċjalment meta tkun taf huma dawk l-istess nies li qed iġibu l-ferda. Pawlu jgħid ukoll fl-ewwel Korintin kapitlu 5, jgħid li jiena mhux qed ngħidilkom ma tixxirkux man-nies tad-dinja x'inkella ma jkun hemm bżonnkom fid-dinja. Qed ngħidilkom biex ma tixxirkux ma dawk li qed iġibu l-problemi fil-Knisja. Fil-Knisja b'mod ġenerali, fil-Knisja lokali. Tiftakru eżaż li il-wieħed li ħareġ bid-diviżjoni, bl-oriġinalità tad-diviżjoni kien Luċifru. U wara kull forma ta' diviżjoni fih dan il-familja ta' Kristu, mhux bejn id-dinja u l-Kristna tgħid, ġej minn Luċifru, ġej minn Satana. U Satan jinqeda b'ħafna affarijiet. Ħanaraw biex jinqeda minn hawn ftit ieħor. Sewwa dawn mhumiex jaqdu li Sidna Ġesu, iżda l-passjoni tagħhom, ġifieri l-ambizzjoni tagħhom. X'jiridu huma, x'jaħsbu huma, u xi wħud ukoll jgħidulek Alla qalli. Bil-kliem u bit-tmellis, hi, my dear brother, how precious, oh, you're such a blessing, oh, we love you so much, we miss you. Oh, we're always praying for aħna dejjem tolbu għalik tab kemm naħsbuha fik u dam nimmisjaw. How sweet they are. Bitmellix daw. Iqarqu bil-qlub ta' nies bla malizzja. Jekk aħna vera qed ngħixu fl-aħħar ta' żminijiet, waħda mill-affarijiet li jiena u inti rridu nitolbu ħafna liha hija d-discerniment, id-discerniment. Kontinu, mulej jtelni għatini lajnuna nid-discerni. Titkun ta' fil-skrittura sew, titkun ta' fil-prinċipji ta' saltna sew. Għax mux kol ma taħsbu inti deb, mux kol ma taħsbu li le, huwa deb. U ħafna minn dan il-erq jiġi with a smile. Amen? Mela x'qallek hawn, kull min iġib il-firda, mur ixxierek magħhom, mur kull magħhom, sidinhom id-dar, xerja l-post kollha tagħhom, because you wanna walk in love. The thing is, ħafna minn nies ma jafux fejn hija l-lejaltà tagħhom, l-ewwel hija Kristu. Mhux qed jgħidlek għamilhom id-dinità jew pattilhom, ma uża naqra melħ. Uża naqra melħ. Speċjalment meta inti ġejt f'data u qed tweġġa' lil propju familja jew nies li instess xi darba kont pilastru għalihom. Intom tafu aħwa li da kollu ħajġi ġudikat qudiem id-tron tal-Alla? Qudiem it-tron ta' Kristu, qudiem it-tron ta' Ġesu Kristu. Il-Kristjani Bibja tgħidlek kollha jridu nidhru qudiem it-tron ta' Sidna Ġesu Kristu.
L-ewwel Korintin 5 aktar. U mhux ċertu affarijiet jieħdu żmien biex tinnota. Mela, number 1, għaliex daw hemm il-firda. Isma'wa. Vers, ħankomplu. Minn vers 18, mela, dawn mhumiex jaqdu l-isem Ġesu Kristus tal-passjoni tagħhom. Bi kliem u tmellis iqarqu bil-qlub ta' nies bla malizzja. L-ubbidjenza tagħkom sar jaf bija kulħadd jien nifirħilkom u rridkom tkunu qorrif fit-tajjeb ma sempliċi fil-ħażen. Romani kapitlu 16, hawnhekk fl-iskrittura tgħidlek bl-Ingliż, note those who cause divisions and offenses contrary to the doctrine, ġifieri x'qed jagħmlu? Hemm ċertu tagħlim. ċertu tagħlim qed jagħmlu li jmur kontra l-iskrittura. U evithom. Dan Pawlu qed jgħid evithom. Mela li ċertu Kristjani li forsi m'għandhomx ċertu maturità jaħsbu li unità akkosta kollox. Ma teżistix unità akkosta kollox. Ma teżistix. It-tieni raġuni, mela, hawnhekk qed jgħidlek fuq dottrini, għandek dottrini folots jew dottrini ħżiena li inti ma tistax tingħaqad ma' ċertu Kristjani, mhux ma tħobbhomx, ma titlobx għalihom, ma tixqilhomx inġid. Ma tagħmilhom l-ebda deni, titlob għalihom, that's it. God bless you, brother, God bless you, sister, that's it. Ma jekk taf li hemm dottrini li qed iġibu l-firda sewwa, tittoqgħod attent, ma tistax tgħidu hija b'daqshekk dawn billi jemmnu hekk. Skont xiex. Skont xiex. It-tieni ħaġa mmorru fl-ewwel Timotju 4. Jiena llum irrassenjajt ruħi li fl-aħħar mill-aħħar il-bniedem xorta li jrid jagħmel, xorta li jrid jagħmel. Sewwa, imma meta jkun hemm kelma minn mulej x'inhi jiena u inti nsiru kontabbli tagħha. That's all. U jarbel qlub il-mulej. Sewwa. Vers wieħed. L-ewwel Timotju kapitlu 4 vers wieħed, l-Ispirtu Santu jgħidilna ċari li fl-aħħar ta' żminijiet aħna taħseb li qegħdin fl-aħħar ta' żminijiet? Xi wħud jitbedu mill-fidi u jagħtu widen għal spirti qarrieqa u għal talim tax-xjaten. Mela iġibu l-firda, ix-xogħol li jġib il-firda bej l-aħwa fi Kristu, huwa xogħol tad-demonju. Huwa xogħol diaboliku. Imma isma' wara vers 2. Daw jisfaw imqarqa minn nies giddieba li għandhom il-marka tal-ħażen fuq il-kuxjenza tagħhom. Bħal dawk li jikkundannaw iż-żwieġ u ma jridux li jittiekel li kelli Alla ħalqu biex jittieħed brat tal-ħajr minn dawk li ħadnu l-fidi u li waslu għat-talim sħiħ tal-verità. Hawnhekk Pawlu, jekk intom tordu studjaw il-kontest, qed jitkellem fuq ċertu talim legaliżmu. Ta' ċertu legaliżmu. Jiġifieri m'għadhomx issa salvati biss bil-grazzja, imma tittamel ċertu affarijiet inti biex takkwista s-salvazzjoni. Jew biża totali li inti dejjem tħossok jiġek inti qatt dejjem tittaħdem għas-salvazzjoni. Skont x'tiekol? Dak jissejjaħ legaliżmu. Galatin hija ittra mimlija talim fuq hekk biss. Legaliżmu. Sewwa, imma ġejn ispirat mid-demonju. Ġesu f'Mark 3:24 jgħid, saltna maqsuma kontra nifisha ma tistax iżżomm. A kingdom divided itself cannot stand. Allura iktar ma jkun hemm kif ħażhom din l-imbirka unità u ma tħallix ikun hemm diviżjonijiet. Number 1 sa fej jibqa' jeżisti l-bniedem id-diviżjonijiet sa ċertu punt ħajbqgħu dejjem. Għaliex pratikament ara meta naħseb l-aħjar eżempju li nista' naħseb fuq bħalissa huwa orkestra.
Għaw ġad minnkom ġili kontu f'xi orkestra? Għaw ġad minnkom ġi daqqetu f'xi orkestra? Orkestra. Mela inti fl-orkestra għandek diversi instrumenti. Sewwa minn kwalinkwa tip. Stringed instruments, tamburini u xejdu l-om daw. Percussions, trombetti, ħafna instrumenti differenti. Meta mużiċist jasal in the orchestra pit, jgħidula, da jinsa li l-nifsu. Kemmu bravo ktar minħattijħor, kemm jafida iktar l-istrumenti ktar minħattijħor, jinsa li l-nifsu u jisegwi 100% il-konduttur. Ma jistax, per esempio, għax wieħed għandu kwalifi iktar mill-ieħor, jgħid jiena rrid nistema' aktar, jew jiena rrid indum iktar, jew jiena whatever, għaliex inti meta tiġi in the orchestra pit, John Bevere jgħidula preachers in training. Pit, sewwa? Inti hemmhekk il-jien jispiċċa u ssir parti mill-aħna. U issa ma tagħmilx iktar xtejt int, jagħmel biss xtejt il-konduttur. Il-problema fil-Knisja, mod ġenerali ta' ġifieri, li ħafna ma jħarsux lejn il-konduttur, jħarsu lejn kemm għandhom talenti u kemm għandhom sejħa u kemm Alla għallhom hekk u viżjonijiet u profeziji minn fuq żiżvel kull filgħodu fil-aġija. U il-konduttur qed jaqbżuh totali. Issa l-konduttur ovvjament fuq kollox huwa Ġesu. Imma Ġesu wkoll poġġa il-ministeri tiegħu. U mhux kull min huwa predikatur bil-fors Alla appuntaħ għax hemm bosta li appuntaw l-infushom. Sewwa di hija realtà madwar id-dinja kollha. Sewwa jew qabżu ċertu prinċipji tas-saltna tal-onur, tal-integrità, qabżuhom, sewwa allura issir diffiċli jekk mhux impossibbli. It-tielet raġuni għaliex diffiċli jew għaliex naraw bosta diviżjonijiet. Morru fil-ktieb ta' per eżempju, Titu kapitlu 3. Titu 3. Vers 9. Meta l-bidem jgħid, meta l-iskrittur jgħidlek dibedu minn fidi, mela inti għandek ċertu talim. Talim tal-dak l-istess talim inti ħlist, fiqt, salvajt, mimli l-Ispiritu Santu Alla bedu jużak. Sakemm bdejt ħares x'imkien ieħor. Sakemm bdejt ħares x'imkien ieħor. Mela, Titu kapitlu 3, vers 9-11, ismaw xi tajt. Aħrab kwistjonijiet firħa u l-ġenealoġiji u l-ġlied u t-tilwim fuq il-liġi. Fuq il-liġi, ġifieri hawnhekk qed jitkellem fuq talim ta' legaliżmu. Però ovvjament taħrab kwalinkwa tip ta' tilwim, argumenti. Waħda mill-affarijiet li ġib ħafna diviżjonijiet fil-Knisja huwa gossip. Tgħodux tagħtu każ jaħassa xejn il-bniedem fuq il-Facebook, aw ħafna minnkom tidu tifqu tirrispondu n-nies. Ifqu. U like, u love, u God bless you. Iqaf. Issa hemm xejn lek twaqqafhom, ma tistax twaqqafhom imma iqaf. Hemm ċertu erf, ċertu wisdom li inti titgħallem tuża. Wisdom. Xorta ħajbqaw jagħmlu għata, ġi għavolja ngħidilkom hekk tħabbix rasek, xorta passi. Għax minn il-bniedem dak li jrid ħajamlu. Xorta. Aħrab il-kwistjonijiet firħa u l-ġenealoġiji u l-ġlied u t-tilwin fuq il-liġi. Dawn kollha huma bla fejda u vojta, ma jiswew xejn. Issa, il-bniedem li jġib il-firda mur għanqu, mur kull miegħu, faħħarhom, ollihom,
Jiena ma nafx ċertu nies x'Bibja jaraw. Bniedem li jġib il-firda widbu darbtej, u mbagħad aħrab minnu. Taf int bniedem bħal dan huwa korrott. Not your brother or your sister. Korrott. Corrupted ġifieri. U midneb ikkundannat minnu nnifsu. Ġifieri min qed iġib il-firda, il-kundanna tiġiba hu stess fuq nnifsu. Jew fuqek nifisha. Jekk inti qed tagħmel xi ħaġa li qed iġib il-firda, issa xi kultant il-bniedem nifhimha, ċertu affarijiet aħna xi kultant nagħmlu affarijiet mingħajr ħsieb bla u ta' baħnan li int u baħnan li jien. Xi kultant nagħmlu affarijiet u pereżempju mhux ewwel darba ġibdu l-attenzjoni dik il-pass, dik il-post neħħijax. Jien għamilta bl-akbar ħsieb. Sewwa? Allura għax pereżempju min nkun iskandalizza ċertu ruħu f'ċertu affarijiet, mela neħħija. Imma jekk inti tkun taf li qed terġa' tagħmel l-istess ħaġa u tibqa' serbija, mela inti issa mhux inti mhux żball tagħmel, inti tagħmel apposta. Inti għandek skop. Għandek skop. Sewwa. Imma hija amazing għaliex dawn l-affarijiet ilhom isiru għandhom mhux ħaġa ġdida daw dejjem isiru, jiġifieri. U ħajjibqgħu isiru. That's a prophecy. Ħajjibqgħu isiru. Just inti kun wise. Ma jkollok xaqsam xaħġa magħhom. Jekk inti taf li hemm brother li ġab firda, sister li ġab firda, jew group. Inti minn għalik, imma mhux ħuti xorta fil-mulej. Okay. Ħana għadna minn għadu Meriki. U mhux xorta jħobbu l-Ġesu. Jiena mhux ngħidlek ma jħobbux il-Ġesu. U ma nexilhom l-ebda deni. Għaxxej, anzi, anka tlob għalihom, birikom fis-sens birikom mhux qed titlob tagħmel rusma ta' post fuq il-Facebook ta'. Għax illum il-ġurnata tgħix kemm isir dannu minn fuq il-Facebook, Ħanejdlek isir wis dannu fuq il-Facebook, U Instagram u TikTok. Issa jekk inti sirt aware li għamil xi ħaġa żball. Jiena mhux l-ewwel darba għamil xi paprata, issa jekk inti tġib li l-attenzjoni. Ngħidlek illa daw bl-akbar ħsieb jien għamilta jien naf. Għax inti bniedem jista' jagħmel xi ħaġa ver. Sewwa ma ikollu ħsieb f'moħħu, ma mhux li ħsieb li għandek int. Imma jekk ħadha ħażina mela neħħija. Ħalli ma tfixklux il dak li jkun jekk inti ġejt aware. Sewwa jekk tifhem. Imma it's amazing, it's amazing. Help us, Lord Jesus. Help us, Jesus. Amen. Taf li bnidem bħal dan huwa korrott u midneb ikkundannat minnu nifsu. Ħana ġa ngħidilkom issa saħħa Maltin u għawċin Kristjani li tgħidu tħobbu l-mulej u timxu mal-Bibja. Qatt kun ħati quddiem Alla li inti konxjament min timxi bl-unur u bl-integrità u taf dak li qed tagħmel qed iġġib il-firda biex tibni l-imperu tiegħek. Għax ħadd tiġi ġudikat minn Alla 100%. Ftakar il-Knisja hija l-arusa ta' Kristu. Alla jħobb il-Knisja. Ġesu jħobb il-poplu tiegħu. U ċertu affarijiet iġibu skandli u jweġġgħu il-poplu. Issa, jekk inti għamilt paprata u forsi kellek l-akbar ħsieb li għamilta, jekk xi ħadd ġibidlek l-attenzjoni, neħħija fl-istop għaliex għażak hija importanti għalik. Għaliex m'intix kapaċi tneħħi artiklu li qed iġġib il-paroli fil-vojt fuqu. Hemm min għamilha u neħħija, jien ġieli għamilta mingħajr ħsieb u neħħejt. Imma hemm min ukoll għamilha minflok qalli all right pastor, qalli u baqa' sejjer. L-interess tiegħu jew tagħha x'kien eżattament. X'kien iktar importanti l-artiklu li poġġejt jew li inti ma tweġġax il-Knisja. Almenu jekk ma kontx taf tgħid kont baħnan bħali, jien ukoll nkun kapaċi nkun kan baħnan xi kultant. Sewwa dak aħna għandna kollha kemm aħna talent, trabbejna bih. Tifhem? Imma jekk ġibtlek, jekk jiena, pereżempju, waħwa hawnhekk ngħidlek sister, brother, neħħih dak għax qed taqla l-paroli fuq minni se tgħidu lek x'qed titfa' dak x'qed jitfa'. Qalwa fuqi wkoll. Imma jekk jiena nsir ewwel se neħħija. Kien sir ewwel neħħija. Mhux tisfidani biex tgħaddi tiegħek.
tifhem għaliex ma tistax isir l-unità għax hemm wisq opinjonijiet u viżjonijiet tal-bniedem. Xi rrid jien, xi dilli jiena, tindaħallix, Alla qalli. Ħanejdlek, aħna l-kol kemm aħna rridu noqogħdu attenti fuq bosta affarijiet, imma li inti ġejt miġbut l-attenzjoni u pajsejjer bija, ma nafx x'tiswaddaħ kafu ommok ta' u sweetness. Jiġġudika Alla u tibżax ħaj jiġġudika. Mela, l-ewwel Korintin, kapitlu 3. Mela sissa rajna fuq dottrini, id-demoni. Issa, ir-raġuni għaliex hemm id-diżonità jew il-firdiet. L-ewwel Korintin kapitlu 3. Daw kollha fil-Bibja. Jiġifieri please wake up, stop living in la la land. Welcome, start smelling the flowers. This is reality. All right, just make sure li inti ma tkunx parti. Konxi aktar u ktar. Xek ta' mezbal, bħal metlek kulħadd jizbal, ja forsi mhux kultant aħna nagħmlu fejt mingħajr l-akbar ħsieb. L-akbar ħsieb. Sewwa. L-ewwel Korintin kapitlu 3 vers 1. Jien ukoll l-aħwa Pawlo titkellem ma stax inkellimkom bħal nies spiritwali, ġifieri nies matura. Iżda bħal nies tad-demm u l-laħam. Bħal trabi fi Kristu, ġifieri Pawlo qed jgħid il-Knisja tiegħu qed inkellimkom bħal babies, għax bħal babies qed taġixxu. Waħda mill-ewwel ħaġa li baby jitgħallem taf x'inhi? Mi. Vers 2. Ħalib sqejtkom, mhux ikkelli ġifieri laħam. Għax ma kontux tifilħu għall-laħam. Għax issa ma tistgħu għalih wara 4 snin Kristjanizmu daw, wara 4-5 snin Kristjanizmu daw għadhom babies. Vers 3. Għaliex għadkom tgħixu skont il-ġisem. Skont il-ġisem. Mela, senna ftit. La darba foskom għatem lejra u hija amazing kemm hija sottili lejra. I had a first-hand taste of it several times u anka reġenti. Lejra. Jekk inti tara xi ħadd qed jitbierek u inti tibboderjak, għaliex mhux jien? Għaliex mhux lili? Jaqbellek tmur fit-texwiċ il-mulej. Għaliex hemm għandkom tgħixu skont il-ġisem la darba foskom qed hemm lejra u l-ġlied. Mela fejn hemm id-disgwid, lejra u l-ġlied x'hemm knisja karnali. Inti li qed tara dal-video, inti min inti? Inti karnali jew spiritwali? Intom li qegħdin parti minn din il-familja River of Love. Karnali jew spiritwali, ġifieri matura. Ma tkomx forsi tgħixu fil-ġisem. Ma tkomx timxu ta' bnedmin. Meta nfoskom min jgħid fazzjonijiet daw. Jiena ta' dak, jien ta' dak, jien ta' dik, jien ta' daw. Mela, hawnhekk qed jitkellem Pawlu li number 1 aħna kollha vera ta' Kristu, imma l-fatt li hemm il-ġlied, lejra u l-argumenti tfisser li hemmhekk il-poplu għadu karnali, għadu mhux matur. Mela number 3, jew number 4, insejt tiġi, waħda mir raġunijiet li jkun hemm id-diviżjonijiet, għala d-diviżjonijiet, għax hemm il-poplu karnali, għadu karnali. Ħanilkom aħwa, meta inti tara problema qudiemek, kif taħħindilja? Inti tagħmel għażla konxja li rejtajt jiena rrid inkun parti mis-soluzzjoni ta' di, mhux parti mill-problema. Kull minnu Kristjan suppost parti mis-soluzzjoni x'aħna kollha nisejħu d-dawl tad-dinja.
Imma nifhem li hemm ħafna Kristjani li għadhom karnali, għadhom babies. Allura, u palma rajna f'Efesin kapitlu 4 li inti żomm l-unità u taħdem kontra d-diviżjoni jirrekjedi ħafna paċenzja u ħafna effort. U l-fatt li inti tuħu ħafna paċenzja u l-fatt li inti timxi ħafna bl-imħabba, tfisser li jista' jkun imħabba mhux irid tkun najjif ta' balalu bħal medna. Min iġib id-diviżjoni inti tħobbhom, imma tittoqgħod attent. U iktar jekk inti fdat jew fdata. Għax dawk li inti fdat ħajħarsu lejk bħala mela jekk tagħmilha dik jew qed jagħmilha dak mela okej, no problem. Okay? Issa jekk inti m'inti ġewer forsi qed tagħmilha bl-akbar ħsieb, nerġa' ngħidlek. Kulħadd jistgħmilha, imma jekk l-attenzjoni ġiet miġbuda lika ieqaf. Mela, l-ewwel Korintin kapitlu 14. Kapitlu 14. Skrittura li posta minnkom supposta fuqha bl-amment. Xi kultant jiena jirċivi messaġġ jgħidu li inti għalija kont qed tippriedka mhux ovvja. Jekk hija l-kelma tal-Alla għaliex qed tibgħat li messaġġ għalija kont qed tgħid. Naf li għalija ta' kont qed tgħid qed tara praise the Lord l-Ispirtu Santu qabdek. Imma x'tip ta' karnalità teżisti? Min nies li suppostu maturi, jekk jiena nisma' kelma nagħlaq ħalqi. U mun napplika jekk tapplika għalija full stop, mhux qed tibgħat dak għalija tiegħi dan għalija tiegħi isma' l-bilbotti. Intom għandikun min jitkellem hekk vera ma qarax il-Bibja ta' għax għandek Pawlu il-ħin kollu jindirizza daw l-issues fil-Knisja. Ma nafx li ma wieħed minnhom batlu SMS jew WhatsApp qallu inta li jekk qed teġeddej. Ikber, immatura, faħseb fuqek innifsek, x'taħseb jinxi dillek inti u x'min għalik li għallek Alla. Mela l-Alla ġibtu jikkontribwixxi għad-diżunità u għall-konfużjoni u għad-diviżjoni. Tibżax. Aħna kollha bħalma jgħid Pawlu għad irridu nidru f'dak il-jum ta' ġudizzju. Kollha. Tgħid li mhux ankin għalhekk qedlek kollha, mhux qed ngħidlek int biss. Imma jekk jiena sirt aware ta' xi ħaġa, nieqaf, ma naġġielx nkompli nfattar, nieqaf. Id-dinja xorta minn ħajsalva xorta ħajsalva minn għajrek. Alright, Alla mhux qed jistenna lilek taħseb li inti you're the shining star, okay, u taħseb li minn għajrek mu ħajsir xejn. Xorta ħajsir. Imma mela fajt b'integrità. U tibatulux messaġġi, mhux ħanirrispondikom. U laqqas intom ma tirrispondi lil ħadd. Aħna nixu f'soċjetà libera, kulħadd jagħmel li jrid. Imma min sema del-kelma llum kontabbli. Infatti min jaqra l-Bibja huwa kontabbli. U min jifhem xi tfisser integrità u onur jaf li suppost li huwa kontabbli. Sewwa. Halleluja. Mela, l-ewwel Korintin kapitlu 14, vers 33. U jekk tuħu għalik, m'intix tinduna li intu kol karnali? Għandek farajnija l-ewwel Korintin kapitlu 11, hemm id-diviżjoni għax intom hemm l-offenses bejnietkom. Bl-Ingliż hekk jgħid bl-Ingliż. There are offenses. Għandna kors hawnhekk, imma hawn min ukoll ikun għamel il-kors darba darbtej u xorta jiblaħħa. Jina, dan huwa number 1 xogħli li nippritkaħ u nalmu bħala pastor. 1. Jiġifieri dan huwa xogħli, qed nagħmel xogħli. It-tieni, jekk qed tuħu għalik,
M'intix tinduna li m'intix qalbek mhux qiegħda sew qudiem Alla. Qed ngħidlek x'nagħmel jien kieku, jekk xi ħadd, jekk nisma' messaġġ, jekk jiena nisma' l-pastor tiegħi. Sewwa u qed jgħid priedka, ma noqgħodx ngħid inqatta' xari, ħanibgħat anċepilita lejja kont qed tgħid. Anka li kieku vera jkun għalija, jekk il-kelma talla napplika fuq stop. As simple as that. Irringrazzja lil Alla. Ġesu jgħidilna li jekk aħna niġġudika ara fl-ewwel Korinti kapitlu 11, vers 30-31, jgħidilna jekk intom tiġġudikaw bilkom ifkuskom sew, ma tiġux ikkundannati ma' qbija tad-dinja. Isma' li inti tiġi ġudikati, mhux ġudikat mhux ikkundannati, ġudikati ġifieri inti smajt xi ħaġa u qarblitek lilek. Sewwa qarblitek. Praise God! Li l-Ispirtu Santu qed jaħdem qabel ma tara x-xabla. Illu li du xiri tal-Alla, ma rrit waġġal l-labda l-li. Imma jekk inti twebbes rasek, diskutu ta' jitkellem bl-aktar abbondanti, ta' jekk inti twebbes rasek fuq ċertu affarijiet, mela s-senna ftit, mela l-grazzja bżaqta, il-ħnina bżaqta, il-paċenzja u l-ħin kollu jkollu bżaqtu u xorta tittamel ta' rasi. Naf kemm ma affarijiet nixtieq nagħmel jien ta' rasi. Ma naf li jekk nagħmel ta' rasi naqsimha. And it's not always pleasant. I understand. Naf li mhux faċli. Għalhekk imbagħad tibda tgħid mulej nafda fidejk. Nafda fidejk u l-iktar skrittura li kellimni biha Alla din x-xahar hija Romani 8 vers 28. Alla qed jaħdem kollox għal ġid ta' dawk kollha li jħobbuh. U inti li għadaw u l-inti għattara dal-bassaċ qed ngħidlek minn qalbi jekk veru tħobbu l-Alla, veru, tixtieq tagħmel dak li huwa sew. Stenna, taġġilx, tagħmilx paprati. Alla mhux maġġel. Meta xi ħadd jgħidlek I'm in a rush, qalbi. God is never in a rush. If he was in a rush, x'qatt jista' nagħmel 2000 sena, amen. Or he's coming quickly. He doesn't sound like he is in a rush to me. So, jekk inti tħossok għax irid nagħmilha di malajr. Stop. Amazing. Dak taf xejdulhom inti ambizzjonijiet egoisti. Xirritin, xidilijina u x'naħseb jien. U niġi naqgħu li ħawweġġa l-qalb tal-missier u ħawweġġa l-Knisja. Mhux qed nitkellem fuq meta nagħmlu xi paprata, l-paprati nagħmluhom ħafna. Imma meta taf u ġejt mgħallem u qed jiġbdulek l-attenzjoni. Jek ġibdulek l-attenzjoni u inti tkompli sejjer, sa ma tistax tgħid ma kontx naq. Għal kollha kemm aħna tot, ta' diġri, mhux. L-ewwel Korintin kapitlu 14 vers 33. Tgħidlek isma'. Għax Alla mhux Alla tad-diżordni. Iżda tal-paċi, tas-slim. Mela jekk inti qed tikkontribwixxi għad-diżordni. U inti fl-istess nifs qed tgħidli Alla qalli. M'intix induna kemm inti mqarqa jew kemm inti mqarraq. Li inti blajt in-nasba u qed tagħmel il-pjan ta' Satana mingħajr ma tinduna bħalma jgħidlek fl-ewwel fit-tieni Timotju kapitlu 2 vers 23-24. Hallelujah. Morru fik tibda Galatin kapitlu 5. Piano. Where is the piano? Come, my brother. Galatin 5. Odu attenti għat-fesfis. Odu attenti għat-fesfis. Odu attenti għal-gossip, għal-slender, għal-lajjiet. Odu attenti. Għax, kemm il-darba tkellimna fuqha, hemm messaġġi sħaħ fuq YouTube fuq dawn l-affarijiet. By the way, hemm lista fl-ewwel Korintin kapitlu 6 vers 9-11. Li Alla jgħid li min jagħmel dawn l-affarijiet ma jarax is-sultan tal-Alla. Taf li waħda minnhom huwa dak li jagħmlu l-gossip. Tidnejlek kif jinstemma gossip? Smajt ġara Salvina. Ma vera smajt, ma vera, ma isma' għajni tolbu għalija għax għamlet hekk għajni tolbu għalija miskina.
You know what that sounds in the Bible? Gossip. With an excuse of intercession. Smajtu ġaralu Ġanni, ħasra Ġanni tal-ġbejniet. L-immuffawlu ġbejniet, smajta vera ġmuffawlu ġbejniet. Immuffawlu jaħasra u ma tqabduh il-pulizija, smajta vera, u għandu kuntex kemm inkwieta miskin spiċċa l-isptar, u da vera, għarajni tolbu għaleh. That sounds like gossip. Not intercession. Kemm titkun sensittiv għall-ispirtu tal-lavera u għall-qalb tal-missier. Għax il-missier ma jkisser l-ebda waħda jew wieħed minn uliedu. Galatin 5. Vers 7. Kontu tiġru sewwa. Min fixkilkom li ma toqgħodux għas-sewwa. X'inhu sewwa, pastor? Li timxi bl-integrità, timxi bl-imħabba, tkun sensittiv għal ħoħtok għal ħuk, jien għal daħan weġġeħħa biha, daħan weġġaħħom biha, jekk tkun ewer, għax bħal metlek. Jekk issir ewer, skużani, ma rridx inweġġek, bl-akbar ħsieb għamilta, skużani, itsieq, dan. Imma l-imħabba x'tgħid l-Iskrittura? Tippreferi il-ħuk, tippreferi l-oħtok. Meta aħna nweġġgħu il-xulxin, tweġġa' oħti u hu, qed tweġġa' l-ġisem ta' Kristu aħwata. In-nies li ġew mifdija bid-dem qaddis ta' Ġesu. Jesus, I assure you, does not like it. U bħalma dajdi tgħid u tlieta, iġġib kundanna fuq il-nifsek. Souls are very precious to God. Every one of you and every minister and pastor is precious to God too. Fl-esperjenza tiegħi pastors jgħinu n-nies joħorġu minn xi kabudel, u mbagħad jekk jaraw xi pastor għamel xi kabudel, jagħmlu bħal Kristu ta' jsalbuh. L-istess Ġesu li fejja, n-nies li fejja salbuh. L-istorja da tirrepeti li nifisha, tara ma taħsibx li affarijiet inbidlu. It's okay. Taf x'ngħidu l-mulejjin? Il-Knisja tiegħek. Għamel int. Vers 7. Kontu tiġru, jina, żmajt bosta leaders. Kif jista' jkun leader jispiċċa msallab? Kif jista' jkun? Alla użaħ, teġ kemm salvaw nies taħt idejh. Kif jista' jkun? U jiġi fuq television jikbi, kif jista' jkun? Mhux qed ngħid għalija ta' by the way. Għavoli jena ġilek bejt ukoll, imma mhux qed ngħid dal-istorem. Kif jista' jkun? Għax l-istess nies li huwa għen u wasal li Kristu kienu l-istess nies isalbuh. Mura qraw l-istajjer tal-pastors. Mela ma nafx li hawn pastors li number one kulħadd jiżbalja ver. Imma ma nafx li hawn pastors li żbaljaw ukoll f'kwalinkwa area. Ma nafx. U mhux kull ħaġa li naħseb li saret bil-fors vera saret. Għalhekk hemm jgħidu dak il-gossip u slender. Jista' jkun x'taħseb int. Jista' jkun l-opinjoni tiegħek. Jista' jkun għax forsi kif rajta int. Vers 7. Lill-Knisja ta' Pawlu stess li bena Pawlu għalek bħala missieri titkellem ma' wlidu. Kontu tiġru sewwa. Min fixkilkom biex ma toqgħodux għas-sewwa. Għamiltu l-korsijiet. Kontu intom stess tal-muhom. Kif spiċċajt fejn inti llum? Kif spiċċajt tmur dak kollu li int stess għamilt u għallimt?
Wow. U ħajibqa' jsir. ħajibqgħu jsiru dawn l-affarijiet. Ġas meta tarhom isiru, ftakar f'dal-ħmar, il-pastor qalilna daw ħajbqgħu jsiru. Però ma kellekx għalfejn lejli jiena. Kull ma jitkollok qarajn waħda tajba. Din il-persważjoni mhix ġejja minn dak li sejħilkom. Daqsxejn ta' ħmira ittalla l-aġna kollha. Daqsxejn ta' kelma żejda. Daqsxejn ta' kelma vojta. Daqsxejn ta' skuża ta' ħanitolbu għall-oħtna jew għall-ħuna. Kelma waħda. Ġriet marrux ma' ta' nies. Wow! Ħmira affettwat il-Knisja kollha. L-aġna kollha. Jien żgur minnkom fil-mulej li ma taħsbux mod ieħor. Min qed iġarrabkom? U minnu ara x'inhu ġej għad irid jieħu il-ġudizzju tiegħu. Il-mulej jgħinna u jtina l-erf aħwa. Iklob il-Alla jtik l-erf. U jtik il-biża tal-Alla biex inti konxjament, ħanejt konxjament, biex nifhem li kulħadd jista' jiżbalja. Imma hu min jagħmel ċertu affarijiet u jaf li qed jagħmel ħażin. U jafu li qed jagħmlu ħażin. Avolja hemm min qed jagħmel ħażin u jkompli jagħmlu ħażin u jgħid li forsi Alla qalli u l-pastorina li ma jkmandanix whatever. Okay. No problem. Għal dawk li daħsbu hekk, kompli jagħmel li qed tagħmel. Mur u għamel dak li għandek tagħmel. Bħalma qal Ġesu lil Ġuda. Mur għamel dak li għandek tagħmel. Nfakrek fliġi li taħdem għal kulħadd l-istess. Dak li tiżra taħsel. Ejn u mur bif għaw nitolbu. Todux tirrispondu Facebook messages, ħallu l-kulħadd jgħid li jrid. Jekk tista' jekk xaħat jgħid ħadd ibgħatilhom dal-messaġġ. Ħallu l-kulħadd jagħmel li jrid. Kulħadd huwa kontabbli ta' emilu. Jekk hemm brother jew sister li tara qed iżbalja, number one tihom il-benefiċċju tad-dubju li bħal baħnan bħalek u bħali se qed jiżbalja. U mingħajr ma qas jaf, qas jinnuna. Allura tista' tiġbidlu l-attenzjoni. Jekk ikompli sejrbija jew tkompli sejrbija, mbagħad mela da mhux qed tiżbalja da apposta jagħmel. Dan għandu skop. Dan irid ifarrak jew dit irid tfarrak. Qed tifhmu d-differenza aħwa. Amen? Ejn itolbu flimkien. Itlob għalik, itlob għal-Knisja, itlob għal-ħutek. Għaw xaħat il-lejlej li pastor kelli bżon nismaħħad il-kelma, għaw xaħat. Thank God. Kull Knisja, kull xirka, kull għaqda, għara fej Alla poġġik, speċjalment ovvjament ngħidu Knisja sana, ħanidu jek, mhux perfetta mki, sana, għara fej poġġik fej ħawlek u ikberen. Ikber għamel il-frott, zomma jnek fuq konduttur wieħed, mux tnej, għax tistwerreġ. Zom postok, ħat ikber fil-grazzja d'Alla. Grow in grace by staying in your place. Gloria għal Ġesu. Kolla titlob jgħaj, Missi Qaddis. Ningrazzjak tal-kelma tijak, mulej. Inti tħobb il-poplu tijak. Sew dawk li din fis-sewwa u dawk li forsi li din fil-żbal. Tolbuk għal-ħnina tijak, għalina nfusna biex fejn aħna nizbaljaw u forsi ma nkunux konxi, tolbuk biex inti ġibna konxi, fej żbaljajna b'nuqqas taħsib, mulej. Imma fejn nizbaljaw u nafu li qed nizbaljaw, għatina l-grazzja li nindmu u jkun hemm indiema vera. Ġesu, il-Knisja għatijak, il-poplu għatijak. Inti fdejtna bidem qaddis tijak. Għallimna nimxu u nimmanifestaw l-imħabba tijak lejk l-ewwel, lej xuxin, lejna nfusna. Nħobbu dak li tħobb int u nobbodu dak li tobod int. Abba Missier, aħfer il-dawk li din fl-izbal, ejnhom biex jiġu f'sensjom, Spiritu Santu aħna kollha kemm aħna għandna bżonnok
Għanna bżon l-erf tijak, għanna bżon il-biża talla fuq ħajjitna li nħobbu dak li wasew. Ġesu, għatina l-grazzja li nżommu għalpu umli biex nkunu kapaċi nirċivu korrezzjoni mod speċjali mill-missirijiet tagħna spirituali u għomijiet spirituali. Mela għaddis. U dak li nixtieq fuq nifsi, nixtieq ukoll fuq l-aħwa l-oħrajn. Ma nixtieq l-ebda deni mulej għatini l-grazzja biex anka minn weġġani naħfilhom u nberikom mulej u ma' ulidek id-dilja magħhom inti. Halleluja. Ġesu, mulej tiegħi u għala tiegħi. Użani biex inkun sors ta' inkoraġġiment u ta' bini tal-Knisja tiegħek. U biex ninkun parti mill-risposta, mhux parti mill-problema. Parti mis-soluzzjoni, mhux parti mill-weġġad. Dan nitolbu minn qalbi Abba Missier, fisem ibnek Ġesu, il-mulej tiegħek, il-Salvatur tiegħek, għall-glorja tiegħek. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Eża zaħwa Maltin u għawċin, il-paċi ma'kom, narawkom il-messaġġ li mis. God bless you. Halleluja. Grazie Gesù.